Furja hija organizzazzjoni prominenti fid-dinja tal-esports li se tkun qed tirriloka lejn Malta. Ħabbar dan il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri waqt żjara lill-ESL Pro League Tournament li bħalissa jinsab fil-fażi finali f'pajjiżna. Din l-organizzazzjoni twaqfet fl-2017 u għandha strutturi fil-Brażil u l-Istati Uniti u hija waħda mill-aktar organizzazzjonijiet popolari fejn jitlu kompetizzjonijiet tal-esports li se jkunu qegħdin jirrilokaw it-tim tagħhom Counter-Strike f'pajjiżna. Il-Ministru Silvio Xkembri spjega kif din l-industrija qed tkompli tikber ta' kull sena u li aħbar bħal din turi kif Malta hija ċentru ta' eċċellenza fis-settur kollu tal-gaming. Qed inkomplu naqtaw riżultati b'diversi miżuri u inizjattivi li ħadna kif il-fatt ħabbart illum ukoll bħalissa għaddej tournament magħmul minn ESL ġewwa pajjiżna. ESL hija l-ikbar kumpanija fid-dinja li torganizza e-sports tournament. U bħalissa għaddej dan it-tournament għandna l-fuq minn 300 persuna sportivi madwar id-dinja li qegħdin ġew joqogħdu ġewwa pajjiżna għal numru ta' ġimgħat sabiex jikkompetu f'dan it-tournament internazzjonali. Kif ukoll kelli l-pjaċir li nħabbar li kumpanija forma ta' tim sabiex ngħidu hekk li llum qiegħda stabbilita ġewwa l-Brażil u ġewwa l-Amerika, issa minn dan is-sajf ħatkun qiegħda taħdem u topera minn ġewwa pajjiżna, ħad investi fuq spazju tal fuq minn 1000 metru kwadru sabiex issa nistgħu naraw li jkollna wkoll timijiet internazzjonali f'dan il-każ Furja li tkun qed topera minn pajjiżni. Ivan Filletti, il-kap eżekuttiv ta' Gaming Malta tkellem fuq il-ħidma li ssir bejn Gaming Malta, l-Awtorità Maltija għall-lob u s-settur privat biex joperaw f'armonija f'pajjiżna. Huwa semma diversi kumpaniji lokali li qegħdin jagħmlu isem għal pajjiżna fid-dinja tal-esports. Eric Singlott, il-Kummissarju ta' ESL Pro League qal li dan it-turnew laħħaq ma' 900,000 persuna fl-istess ħin waqt il-lob. Spjega li t-turnew f'pajjiżna jdu maddej 6 ġimgħat bil-qofol tiegħu jintlaħaq din il-ġimgħa. Dan ifisser li matul dawn is-6 ġimgħat f'pajjiżna kien hawn 338 plejer kif ukoll 145 staff għal dan it-turnew.